Għajnu l-zubet l-għan għadna kemm it-twi, kemm għaddum, you know, extended version. Għanna ġawa sanna u isfala orija. Le, t-tip M. Veru. U sanna in excelsis. In excelsis. Eżajt, il-fuq, suppos. Eżajt, eżajt. Dik hija propju mill-album Hello Bambin li għadu kemm ġi l-lonċi għatna li tal-ġej il-ġbir kollu minnu jmur għaddar tal-Providenza. Bis-sens, proset, il-mirriti tajb li l-kull familja għalla. Il-lek tanti jħorru telespettaturi kolla. Mela, mela. Grazzi, grazzi. U jmiss.